Paċi ma'kom eżis tiegħi, nilqa' lilkom eżis koppji mill-parroċċja ta' Kerċem u anke għal dawk kollha li b'xi mod qegħdin isegwuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali għal din il-ġimgħat eżerċizzi li għandna flimkien nisimgħu l-kelma tal-Alla. Sabiex nagħdu bidu nixtieqkom umur koll bil-wifqa. Qassamtilkom talba lill-Ispiritu Santu li hija talba li l-Knisja titlob matul is-sena diversi momenti importanti fil-ħajja tagħha. Ħanitolbu l-Ispirtu Qaddis jinżel fuqna, jagħtina l-qawwa tiegħu, jagħti l-kelma lili, jagħti smih lilkom u li flimkien jiftħilna qalbna beraħ għal dak li Ġesu jixtieq jagħmel magħna u fina matul din il-ġimgħa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu flimkien mill-qalb u bil-fidi. Ħalli ta' kollox ejja u Spiritu żur lir-ruħna. Bil-grazzja tiegħek fawwar il-qlub maħluqa minnek. Int difensur u faraġ id-don ta' Alla loli. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Inturi l-qawwa tal-Alla bis-seba' doni tiegħek. Int mill-Missier imwiet biex tagħti l-kliem lil fomna. Mexxina fid-dawl tiegħek, b'imħabbtek imla qalbna, bil-qawwa tiegħek wettaq il-ġisem dajjef tagħna. Tminna fostna l-għadu, fis-sliem għal dejjem żommna. Jekk int qudiemna timxi, neħilsu minn kull deni. Kun fina u bid-don tiegħek, narfu l-Missier u l-Iben u nemnu b'fidi sħiħa li jent l-Ispiritu tagħhom. Amen. Marija Umna ħna nduru lejk u minn qalbna nitolbuk sabiex inti jogħġbok tibgħat il-qawwa tal-Ispiritu ta' Ġesu. Itlob għalina biex nimtlew bl-Ispiritu Santu, ħarisna u proteġina int matul din il-ġimgħa. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Il-paċi magħkom is-sis tiegħi. Poġġu bil-qiegħda. Matul din il-ġimgħa se nħallu l-kelma tal-Alla is-sis tiegħi li tkellem mod partikolari għax għalhekk huma indirizzati dawn l-eżerċizzi il-koppji, il-ħajja miż-żewġa, is-sis tiegħi, iż-żwieġ u l-mixja tagħna fil-familja. U llum hekk nixtieq bħal ġurnata ta' introduzzjoni naraw ftit nifhmu bl-eżerċizzi imma wkoll illi nitilqu b'saqajna mal-art. Inħallu l-Ġesu jidħol f'dak li hu konkret fil-ħajja tagħna. U ħanaqra silta mill-kelma tal-Alla li sejritejna nagħmlu dan, u mbagħad nimxu biċċa magħha. Meħuda mill-Vanġelu skont San Mark, kapitlu 10, minn verses 46 sa 52. Li tgħidlek. U waslu Ġeriko. U ħireġ minn Ġeriko flimkien mad-dixxipli tiegħu u ma' kotra kbira ta' nies. Kien hemm wieħed tal-lab ama jismu Bartimew bin Timew bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq. Dan meta sema li kien Ġesu ta' Nażaret qabad jgħid u jgħid Ġesu bin David ikollok nina minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot imma huwa aktar beda jgħid bin David ikollok nina minni. Ġesu waqaf u qal sejħulu. Huma sejħu l-ama u qalulu għamel il-qalb qiegħed isejjaħlek. Dak tajjer il-mantar minn fuqu, qabeż fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. U Ġesu kellmu qallu xi tridni nagħmellek? Li nerġa' nara Rabbuni. Wieġbu l-ama, mur qallu Ġesu. Il-fidi tiegħek fejqetek. U minnu fih reġa' beda jara u baqa' mixi warajh fit-triq. Ħanieħdu ftit vrus eżistiew u espressjonijiet minn dis-silt tal-Vanġelu biex jgħinuna f'din l-ewwel ġurnata tagħna f'din l-eżerċizzi. L-ewwel ħaġa l-Vanġelu jibda u waslu. Waslu, kelma sempliċi, waslu. Min wasal?
Wasal Ġesu flimkien ma jidina l-Vanġelu ma' d-disċipli tiegħu ma' kotra kbira ta' nies. U propju aħna wkoll wasanna għal dan il-mument tal-eżerċizzi. Però nixtieqkom eżistijaj tħarsu l-eżerċizzi mhux bħala laqat. Imma bħala laqa. Laqat ħafna drabi nitrasmettu informazzjoni, jiġi xi ħadd hawnhekk joqgħod ipaċpaċ, jekk joltok, ma joltokx, joltok immu tajjeb, jekk led gortnej kontriħ u imbagħad naraw is-sena d-dieħla min jiġi. Dik tkun laqa. Imma laqat, imma aħna rridu nagħmlu laqa. U din il-laqa mhix tagħna l-ewwel ħaġa, l-eżerċizzju mument fejn inħallu lil Ġesu jiġi jiltaqa' magħna. Fil-verità, eżistijej. Maħniex hawnhekk mhix ġimgħa ta' tagħlim, u ngħidilkom din minn qalbi. Maħniex hawn biex nagħmlu xi crash course spiritwali jew ma nafx ix. Minix hawn biex nallimkom laqgħa xejn, pjuttost fil-każ naqilbu l-irwol noqgħod hemm u tiġu intom tal-murili, naħseb l-esperjenza tal-ħajja eżistijej. Però l-eżerċizzju ma' mument fejn inħallu l-Ġesu jiltaqa' magħna u jkebsinna qalbna mill-ġdid bin-nar. Jatina passjoni biex ngħixu, passjoni biex inħobbu. Li noħorġu minn hawn mhux għax bil-fors ħajtbidlu l-problemi tagħna, imma noħorġu b'tama ġdida. Din il-ġimgħa mhix ġimgħa ta' problem solving, eżistijej. Mhix ġimgħa biex nitalmu kif insolvu l-problemi tagħna fi żwieġ u l-familja, anke jekk immessu magħhom. Imma hija ġimgħa fejn dan Ġesu li qed naraw jgħaddi f'dal-Vanġelu se jgħaddi minn kerċem, se jgħaddi minn dan il-mument. U nixtieqkom li dil-ġimgħa l-eżerċizzi laqqas ma torbtuha mal-laqgħa tagħna fil-għaxija. Għaliex Ġesu magħkom il-ġurnata kollha eżistijej. Hawnhekk tista' tgħidu da x'ġej jagħmel minn Malta ġie qeret. Imbagħad matul il-ġurnata l-mulej kellna b'xi ħaġa oħra jolqtok. Din hija ġimgħa ta' grazzja. Ġimgħa fejn ħallu l-mulej verament jibaċċieta ta' barkiet fuqna. Niftħu l-qalb tagħna beraħ għalih, imma Ġesu mhuwiex marbut la miegħi eżistijej u laqas ma dal-post u laqas mal-kelma ħanejtien. Il-mulej huwa akbar minn hekk u allura jkollna qalb miftuħa mhux biss għal dan il-mument. Imma din il-ġimgħa Alla jista' jidħol f'ħajjitna b'mod ġdid kif jogħġob lilu. Waslu Ġeriko. Ġeriko jista' jkollha sinifikat għalina. Ġeriko eżistijej kienet oażi letteralment f'post li huwa mħarbat. U aħna jista' jkun li din il-ġimgħa ħatkun ġimgħa ta' Ġeriko għalina. ċe fit-taħbit tal-ħajja din se tkun oażi. Ġeriko interessanti, is-sitwazzjoni tagħha kif kienet 15 mil il-bot minn Ġerusalem. Kienet post passaġġ għal pellegrini fej diversi nies kienu jgħaddu minn hemmhekk kull sena. Bħalma Ġeriko għalina dil-ġimgħa lina hija passaġġ. Din il-ġimgħa waqgħetx mis-sema. Din il-ġimgħa warajja intom għandkom min jaf ġibtu magħkom fil-ħajja personali tagħkom. Fid-dinja ta' żwieġ, tal-imħabba, tax-xogħol, tat-tfal, din ma waqgħetx mill-ajru. Din hija parti minn mixja li intom qegħdin tagħmlu li ħadd titkompla wara din il-ġimgħa u li ħadd intemm f'Ġerusalemm tas-sema li għall-ġenna fl-eternità għax maħniex għal hawn eżistijej. Ġeriko kienet ukoll 5 mil il-bot mix-xmara Ġordan. Ix-xmara Ġordan hija xmara li hija ħajja eżistijej. Li lilna tfakkarna fejn Ġesu tammet. Ġeriko hija qrib il-ħajja. Aħna fil-ħajja tagħna jista' jkun għaddej mument sbieħ. U l-mulej irid jidħol fi sbuħija tal-ħajja tagħna. Irid jidħol f'din il-ħajja tal-grazzja tiegħu li aħna qegħdin ngħixu. Però Ġeriko hija wkoll 6 mil il-bot mill-Baħar il-Mejjed. Il-Baħar il-Mejjed fil-Bibja tafu li xejdulu Baħar il-Mejjed. Jekk xi ħadd minnkom qatt mar l-Art Imqazza, għandu ftit idea forsi tal-ġeografija kif inhi, bażikament għandek il-Baħar tal-Galilea li huwa sinjur ħafna, fih ħafna tipi ta' ħut. Imbagħad minnu toħroġ ix-xmara Ġordan u isfel ta' xmara Ġordan għandek il-Baħar il-Mejjed. U l-lut jgħidu il-Baħar tal-Galilea huwa ħaj għax jagħti ħafna. Il-Baħar il-Mejjed huwa mejjed għax jirċievi imma qatt ma jagħti xejn. U aħna jista' jkun dil-ġimgħa ja Ġeriko għaliex ħajjitna jista' jkun għandha daqsxejn l-erja tal-Baħar il-Mejjed li jiena nirċievi u ma nagħtix l-egoiżmu fi żwieġ u fil-familja. Li jiena dejjem irid nirċievi imma qajla lest biex nagħti ħin, imħabba, kura, attenzjoni, intimità, sessualità, relazzjoni. Jista' jkun eżisti li aħna del passaġġ li ħanamlu matul dil-ġimgħa x'imkien għandna l-Baħar il-Mejjed tal-ħajja tagħna eżistijej.
Ġeriko hija wkoll interessanti għax hija l-eqdem belt li fiha n-nies għexu kontinwament fid-dinja. L-eqdem belt li n-nies dejjem għexu fiha. Allura Ġeriko għandha esperjenza twila tal-ħajja umana. Din il-ġimgħa hija Ġeriko għalina wkoll għaliex titmiss l-esperjenza tal-ħajja umana tagħna. Min xi aħna ngħaddu fil-ħajja ta' kuljum, x'inhuma l-esperjenzi konkreti tagħna tal-ħajja. Interessanti però din Ġeriko hija 850 pied taħt il-baħar. Hija post baxx, wieħed mill-iktar postijiet baxxi. Interessanti li f'dan il-post baxx huwa oażi hemm il-ħajja. Bħal manke kinti għaddej bħalissa miż-żmien tal-ħajja tiegħek minn taħt il-baħar, għaddej taħt il-blat, għaddej minn żmien ibes, għaddej fil-baxx, dan il-post baxx, din il-ġimgħa baxxa tista' tkun mument ta' oażi għalik. Il-mulej se jgħaddi minna wkoll din il-belt li hija baxxa. Forsi hija baxxa fl-imħabba, fl-intimità, fil-relazzjoni, fil-fidi, fix-xogħol. Imma l-mulej se jgħaddi minna eżistijaj. Din il-ġimgħa ma trix taljenana mill-ħajja konkreta tagħna. Ġesu se jidħol fil-ħajja konkreta tagħna. Hija interessanti wkoll li Ġeriko hija l-ewwel belt illi l-poplu Ludi jirbaħ meta jidħol fl-art imwieda meta Alla jħorġu mill-jasar tal-Eġittu u jirbaħha mhux bil-qawwa tiegħu imma bil-qawwa tal-Alla. Din il-ġimgħa tkun Ġeriko għalina eżistijaj jekk aħna matul din il-ġimgħa se nħallu l-mulej jirbaħ f'ħajjitna bil-qawwa tiegħu mhux bil-qawwa tagħna. Mhux int x'kapaċi tagħmel fiż-żwieġ u l-familja f'uliedek, imma Ġesu Kristu x'kapaċi jagħmel. Hemmhekk eżistijaj issir Ġeriko. Esperjenza kif ġara lil dan ir-raġel Bartilmew li issa ħanieħtlu bil-mod il-mod fil-ħajja tiegħu ħanaraw kif ħajispira lilna matul din il-mixja llum. L-ewwel ħaġa li jiġri mill-Vanġelju jgħidilna dan ir-raġel smajnih ir-rakkont Ġesu jfejqu, però f'liema mumenti fejqu. Il-Vanġelju jgħid huwa u ħireġ minn Ġeriko. Bartilmew jagħmel din l-esperjenza ta' Ġesu meta donnu Ġesu mhux jagħti kasu. Ħireġ, ċe possibbli kien qiegħed hemmhekk ma raħx qabel? Wasal il-mument biex jitlaq. Jista' jkun eżistijaj li aħna l-affarijiet tajbin jiġu tard f'ħajjitna. Kemm fuq il-livell uman u kemm fuq il-livell spiritwali. Fit-tiġ ta' Kana tiftakru l-ilma mibdul f'inbit x'qallu l-head waiter lill-arus. Qallu normalment iservu dak li ma tantxu tajjeb u li ma tantxu tajjeb wara li jħodhom iservu fl-aħħar. Qallu inti bil-maqluba għamilt it-tajjeb ħallejtu għall-aħħar. Eżisti matul din il-ġimgħa rridu nipperseveraw. Għaliex jista' jkun dak li Ġesu għandu lest għalik mhux ħadd tieħdu llum għada nhar il-ħamis. Jista' jkun fl-aħħar mument. U jista' jkun mhux biss matul din il-ġimgħa, jista' jkun li dak li ilek tistenna fil-ħajja tiegħek b'tant perseveranza se jasal il-mument huwa u ħireġ fl-aħħar mument. Għalhekk din il-ġimgħa ta' kuraġġ kbir eżistijaj. Għaddejjin minn xiex għaddejjin. Dan ir-raġel kien jismu Bartilmew bin Timew. L-isem tiegħu Bartilmew interessanti għaliex huwa isem li fih taħlita bej Grek u Ludi. Allura jirrappreżenta fil-Bibbja il-fidi u n-naqas ta' fidi. Il-Ludi li jemmen, il-Grek li ma jemmenx. Aħna matul din il-ġimgħa jista' jkun li aħna għandna din ir-realtà fil-ħajja tagħna. Ma jfissirx għax qegħdin hawnhekk il-fidi tagħna u b'tagħna qed nifhem tiegħi u tagħkom flimkien hija xi 100%. Hija kollha kemm hi perfetta. Aħna nistgħu nkunu Bartilmew għaliex f'qalbna nġorru il-fidi u n-nuqqas ta' fidi fl-istess ħin nixtieq nemmen u għandi d-dubji tiegħi. Imma din il-fidi u n-nuqqas ta' fidi mhux bil-fors bħalla biss. Tista' tkun anke fir-relazzjoni tagħna bejnietna. Daqqa nemmen fiha, daqqa ma nemmenx fiha. Daqqa nemmen fi żwieġ tiegħi u daqqa ma nemmenx fi żwieġ tiegħi. Jiena Bartilmew nemmen u ma nemmenx fl-istess ħin. U Ġesu ħajiltaqa' ma' da Bartilmew kif inhu mhux kif Ġesu jixtiequ. Ġesu se jgħaddi minn dil-ġimgħa biex jiġi jiltaqa' magħna kif aħna, mhux kif nixtieqna. Fuq livell personali u fuq livell ta' żwieġ tagħna. Bartilmew il-Vanġelju jindirizzah bħala bin Timew. ċe missieru minnu? Jiġifieri il-passat.
Jista' jkun eżistieri din il-ġimgħa l-inna Ġesu ħajgħaddi minna u ħassibna imwaħħlin mal-passat tagħna. Mhux infejqin mill-passat tagħna. Għadna ngħixu esperjenzi negattivi li kellna fl-Rusija, fil-bidu ta' żwieġ, meta kellna l-ewwel tarbija, meta kellna l-post fil-bidu, ġrajiet li għaddejna minnu meta konna żgħar, l-iskola, fil-knisja, mużew, ma nafx fejn. Jista' jkun aħna uliet il-passat tagħna. Għadna maħniex liberi fil-ħajja tagħna eżistijaj. Imma Ġesu jiġi riltaqa' ma' dan Bartilmew, ibn Timew, bil-passat tiegħu. U ħaneħtlu s-saftit u hawnhekk nibdew immissu aktar kif aħna nistgħu nkunu dan Bartilmew fi żwieġ tagħna. Bartilmew meta Ġesu jgħaddi jitolbu talba. Meta Ġesu jgħidu xi trid nagħmellek? Kieku Ġesu qed jistaqsik matul din il-ġimgħa, xi trid nagħmellek? Xi trid nagħmlilkom fi żwieġ tagħkom? Xi trid li nagħmellek fil-familja tiegħek? Ġesu għamilha din mistoqsija lil Bartilmew, mhux għax Ġesu ma jafx. Imma ħafna drabi huwa aħna li ma nafux xirridu. U meta Ġesu jagħmlilna din il-mistoqsijiet xi drabi stupidi, bħalma darba wieħed raġa qallu trid tfiq. Jekk hux marit mhux ovvja li trid tfiq. Imma meta Ġesu jagħmilna ċerta mistoqsijiet hemm profondità warahom. Mhijiex ovvja li xi drabi rridu nfiqu, xi drabi komdi kif drajna fil-ħajja tagħna. U allura Ġesu jgħidlu ma int xi tridni nagħmillek? Mhux għax Ġesu ma jafx, imma biex Bartilmew jagħmel il-mistoqsija lilu nnifsu. Int xi tfittex din il-ġimgħa? Għalfejn ġejt? X'tixtieq quddiem Alla? X'tixtieq f'dan iż-żmien minn martek u minn żewġek? X'tixtieq f'dan iż-żmien minn relazzjoni tiegħek? Jew fejn ħabat fejn laqat u hija semmuru naraw, xewqa tiġġor f'qalbek. Kemm quddiem Alla, mu lej, x'qed nitolbok fil-verità? Però anke bejnietna fi żwieġ tagħna. Jew sempliċement għax issa drajna, x'inna miż-żewġin, għax ngħixu flimkien, u r-rota dejjem għaddejja li għamilna l-bieraħ nagħmluh illum nagħmluh għada, li għamilna s-sena l-oħra nagħmluh sena d-dieħla nagħmluh sakemm imutu. X'qed infittxu? Xi trid li jiġrilna eżistijaj. Interessanti dan xi tolbu. Tiftakru għat-talba tiegħu Bartilmew? Allu li nerġa' nara. Hija interessanti. Ma qallux li nara, imma li nerġa' nara. Bartilmew se jitlob il-Ġesu il-grazzja li dak li kellu u tilfu f'ħajtu jirċevih mill-ġdid. Fil-Bibja nsibu żewġ tipi ta' nies omja. Nies li twildu ma jarawx u nies li twildu jaraw u għal xi raġuni tilfu d-dawl. Dan kien wieħed minnhom li nerġa'. Jiena nixtieq li dit-talba ta' Bartilmew li nerġa' nejnkom tesplorawha mhux issa fil-qalb tagħkom waħedkom. Jew magari tkun sabiħa kieku wara l-eżerċizzji titkellmu ftit flimkien kull darba fil-għaxija qabel tordu. Basta ma tiġildux, jew tiġildhom l-baġi. Imma fuq 3 livelli li nerġa'. L-ewwel livell huwa livell tal-fidi fil-ħajja miż-żewġa. Jista' jkun li din tkun li nerġa' nemmen mulej. Għaliex minkejja li jiena niġi l-Knisja imqar kull nhar ta' ħadd. Imma jiena qed inġor ċerti dubji fil-qalb tiegħi. Qegħdin hemm, forsi nisħi ngħidhom, forsi niskandalizza ngħidhom, forsi nisħi ngħidhom lill-mara jew lir-raġel għax ma nafx kif joħodni. Forsi niġu flimkien għax niġu flimkien għax kieku waħda ma niġix. Li nerġa' nemmen forsi nixtieq mulej. Jista' jkun illi nixtieq li nerġa' nqer. Għaliex jista' jkun is-sens ta' dnub, is-sens ta' x'inhu tajjeb u ħażin qed jispiċċa fil-qalb tiegħek u hija u mhux kollox jgħaddi u mhux kulħadd hekk u issa qegħdin fi 2021 u mara issa żminijiet oħra u dak antik u dinha ma jridix hekk l-affarijiet u dawn mhux kif naħsbuhom. U dawn mhux kif għalmuna. Li nerġa' nqer, nerġa' niskopri l-żbuħija tat-tajjeb u l-kruwa tal-ħażin fil-ħajja tiegħi.
Jista' jkun illi nerġa' nieħu sehem fil-quddiżmu tajjeb għax forsi niġi minħabba tfal biex nagħti eżempju u n-neputijiet. Imma kieku mhux għalihom ma niġix. Kieku mhux biex nagħlqilha ħalqu jew ħalqa ma niġix għax tlift il-gost li niġi knisja. Ma jimpurtax qalbi. Illum Ġesu jrid jgħaddi jsibna kif aħna, mhux kif nixtieqna u mhux kif nixtiequ aħna. Li nerġa'. X'inhi dik it-talba li tixtieq meta tiftakar il-fidi tiegħek meta kont żgħir, xkejkna. Meta quddiem Alla kont tifraħ bix-xejn. X'inhi dik it-talba li kieku llum qabel ma torqod quddiem Alla tgħidlu li nerġa' mulej għaliex l-esperjenza tal-ħajja tilfitli ħafna affarijiet fil-fidi tiegħi, fir-relazzjoni miegħek. Kun fil-verità, x'inhi dik it-talba li hemm f'qalbek fuq dan livell. Però għandna bżonn li nerġa' din it-talba. Irridu nagħmluha anke fil-kuntest taż-żwieġ u l-familja. Jista' jkun li għandek bżonn tgħid li għandi bżonn nerġa' nemmen fl-imħabba. Għaliex jista' jkun l-esperjenza tal-imħabba fiż-żwieġ u l-familja tiegħek ma dikx nemmen fiha, hija hemm ma xi hemm, krepa. M'hemmx tagħmel. Imma għadni nemmen fl-imħabba li kellna fil-bidu, jew għandi bżonn nerġa' mmur għall-imħabba tal-bidu, meta kont iblaħ fuqek, meta kont bela fuqek, meta ma tantx kont naħsibha u nirraġuna, meta kont naċċettak kif int, mhux illum rid nagħmlek kif ridek jien u kull seffuta ngorlek, meta l-ikraħ tiegħek kont naraħ sabiħ u mhux illum ma sabiħ naraħ ikraħ, li nerġa' tiegħi, li nerġa' nemmen fil-qawwa tal-imħabba, li nerġa' nemmen fi żwieġ tagħna, li nerġa' nemmen li jint il-mara ta' ħajti, li nerġa' nemmen li jint ir-raġel tal-ħolm tiegħi, li nerġa' nemmen li dawn huma wliedi anke kallowni fil-ħajja tiegħi, li nerġa' iż-żbuħija li kellna fil-bidu nerġu niskopruha. Mhux li kontu matul din il-ġimgħa jew fil-weekend li ġej tqalbu l-album ta' żwieġ tagħkom eżis tiegħi. Taraw il-video, mtonnu forsi għandkom il-video ta' żwieġ tagħkom li żewġtu ktar żgħar sakemm ma marrilkomx. Imma li terġgħu eżis tiegħi. U tgħid ara dik, ara dik, ara l-oħra, u mbagħad jifqgħu jtaraħna għax fuq kulħadd nippuntaw subajna dak il-ħin, ara dak ma duxmana, ara l-oħra kemm tbidlet, ara aħna għadna hekk. Għadna kif konna misna ġiġboloħ. Għadna. Kemm għandna bżonn nerġgħu nsiru hekk eżis tiegħi, sirna serji bil-problemi tal-ħajja Ġesu tiegħi fil-ħajja tagħna. Min irid jgħix hekk xi dwejja? Jien ma ngħix hekk żgur li le, eżis tiegħi. Nerġa' nemmen fl-imħabba. Nerġa' l-passjoni. Mhux il-bruda fl-imħabba u żwieġ. Drajna kollox ritmu, kollu ripetizzjoni Ġesu tiegħi. Looking forward għal xejn, passjoni għal xejn, kollox mekkaniku. Imqar l-intimità sessuali. X'il passjoni lura. Għandna bżonna fil-ħajja tagħna. Maħniex maħliqina dwejja. Kristu ħanin. Għandi bżonn nerġa' mulej Ġesu. Get passion back in my heart. Għandi bżonn nerġa' noħlom. Mhux staġnajt. Forsi fil-ħajja staġnajt. Mem lebda pjanijiet sbieħ xejn, kollox immexxi għax ma nistgħux inlaħqu, għax għandna dil-ħaġa, għax istanna l-Covid, għax istanna l-pandemija, għax issa attenti li ma mmutux u noqogħdu attenti mutu xorta. Imma ġifieri xi proġett hemm fil-ħajja miż-żewġa tagħna. Għal xiex qegħdin noħolmu looking forward, jew mitna. Nistgħu nkunu żgħar mejtin eżis tiegħi, koppji żgħar. Nistgħu nkunu koppji anzjani u għadna noħolmu x'iridu nagħmlu fil-ħajja. Kemm sabiħ meta tintaqa' ma' anzjani li għadhom joħolmu eżis tiegħi, sija patrijiet u qassisin u sija miż-żewġin li fl-anzjanità tagħhom mhux qed jejħruhom għall-mewt, qed iħejruhom biex ikompli jgħixu. U daqstant uħrija kera meta tara koppji żgħar ishom mejtin diġà, mamma mija, jew qassisin żgħar ishom mejtin diġà. Kemm għandna bżonn ngħidulhom mulej din il-ġimgħa please, erġa' tina grazza li noħolmu sabiħ fil-ħajja tagħna. Li nerġu niskopru li huwa sabiħ li tgħix, li huwa worthwhile li jiena dħalt f'din relazzjoni, dħalt dan iż-żwieġ, anke jekk għaddejt minn żmien iebes. Li nerġa' ikolli l-gost ta' tfal, pereżempju. Għax it-tfal sbieħ sakemm jiġu. Mbagħad meta jibdew jalluk x'tagħmel. Kemm għadna nbierku dak il-mument, jew nisqtu dak il-mument. Li nerġa' noħlom il-gost, nerġa' nidħol minkejja libes
li rrid nerġa' niskopri l-gost li din binti li dan hu ibni. Anke kaxxaqa jiena naħdem il-ħabs. Eżistej. U kemm hu sabiħ meta nintaqa' ma' ġenituri li xorta jibqgħu proud b'uliedhom minkejja li huma l-ħabs, ma jitilfux. Minkejja dak li ġara, ma niġġustifika l-ħadd. Imma kemm hu sabiħ li ma titlifx din ħaġa fuq uliedek, għax xi drab l-esperjenza tal-ħajja, xi darba kontek. Imma iż-żmien jibdlek, mhux vera, l-ħajja tibdlek. Sitwazzjoni jitbidlu. Anka kif inħarsu lejn uliedna, xi drabi anke intqajt ma' ġenituri li tilfu kull tama fuq uliedhom jiena. Intqajt ma' ġenituri kelli nċemplilhom jien isma' taf li jibnek il-ħabs, interessat li tkellmu le għalli niris f'ħajti. Problema tiegħu ddaħħalniex fiha fader. Ma niġġurgaħat u ma tihom xort laqqas, huma jafu x'hemm mhix għaddejjin. Però kemm tiftaqar il-ħajja li għax ngħaddu miż-żmien iebes nitilfu kollox. U mhux qed ngħidha kundanna le qegħdin hawn biex Ġesu jfejjaqna maħbubin tiegħi, però bħal tabib, jien qabel kont tal-tabib allura l-immaġni tiegħu toġobna ħafna. Bħal tabib tkun onest, minkella ma jfejqikx. Illum hija l-mument tal-verità tal-onestà. L-ewwel ġurnata ħanieħdu ġast fir-realtà tagħna li nerġa'. Irrid nerġa' niskopri anke din il-barka fuq uliedi. Irrid nerġa' niskopri l-fedeltà fiż-żwieġ. Li nkun fidil. Li nkun fidil lejn mara waħda u raġel wieħed mhux f'xi dwejjaq ma nistax imur oħra ma' ieħor. Fil-bidu meta żiltek int kont kollox għalija. Issa wara li tiżżewweġ ibqa' ċert li ħadd intaqa' ma' xi ħadd ieħor li ħadd tieħu grazzja miegħu. Di ħadd tiġri. Anke ma mpaxxbxuwiex tiġri. Għax hekk il-ħajja ma jfissirx għax iżżewweġt ma ħatoġbok l-ebda mara u l-ebda raġel ieħor. Mhix vera hija kidba. Ħadd tiġri. Problema meta tiġri se tagħmel, għax ħadd tiġri f'xi mument. Se tagħmel ħaq taqbad trija oħra. U jekk forsi għax tista' tkun għadek flimkien, imma qalbna mhijiex flimkien. Ġesu jitkellem mill-adulterju tal-qalb. Mhux għax ikollok x'taqsam ma' xi ħadd ieħor barra miż-żwieġ biss u adulterju, nista' nkollix naqsam miegħek u f'qalbi għand il-ħadd ieħor. Dak ukoll huwa adulterju, u f'moħħi għand il-ħadd ieħor, dak ukoll adulterju. Ma maħniex għal ġudizzju għal kundanni, xejn minn dan. Imma forsi għandi bżonn niskopri l-ferħ li nkun fidil lejk. Li din issa mhux xi dwejja għax kieku ma' xinti kut l-qadma l-oħra. Kemm bżonn niskopri mill-ġdid is-sbuħija tal-fedeltà. Li meta żiltek, meta nnaqtek jiena lilek eskludejt in-nisa kollha tad-dinja, jew l-irġiel kollha tad-dinja. Esistej. Imma dakinhar kont kuntent li qed nagħmilha. Kemm għandna bżonn nerġgħu niskopru, neħtlu mulej jerġa' tini dal-ferħ tal-fedeltà. U mhux il-fedeltà s-sirpis mal-medda ta' snin li nerġa' kun fil-verità. Tistgħu tagħmlu l-lista tagħkom eżistijej. X'inhija li tixtieq terġa' titolbu l-mulej? X'kellkom bejnietkom li m'għadux hemm fir-relazzjoni tagħkom? Imqara affarijiet żgħar ta' imqar kif kont inkellmek. Imqar iċ-ċajt. Imqar l-inkejja. U l-maqas nista' ngħidlek xejn sirna biex tibżieżaq. Imqar dak il-ċarm bejnietna. Nerġa' itolbu jiedu l-Ġesu eżistijaj. Iżbiex tagħkom sabiħ. Il-vokazzjoni tagħkom l-ħajja miż-żewġa sabiħa. Li nerġa'. U biex terġa' ma jridx għadda ħafna żmien, Illum il-ġurnata naqas minn qabel. Wara 3 xhur wara sena nqattaw il-karti. Li nerġa' anke żgħar għandna bżonna fi żmien qasir nibirdu llum. Fi żmien qasir irridu ngħidlu mulej nerġa'. Imbagħad ma nistgħux ikun eżerċizzi indirizzati l-miżewġin u ma nħallux il-mulej jgħaddi mill-ġeriko tax-xogħol tagħna wkoll. Ix-xogħol huwa parti essenzjali, parti mill-dossija, parti mill-vokazzjoni tagħkom maħbubin tiegħi. U jista' jkun li hemm bżonn il-mulej titolbu erġa' tini l-entużjażmu għax-xogħol tiegħi, mhux qed nistenna l-pensjoni tiġi fuqi għax anke x-xogħol sa rutina. Tini grazza li nerġa' nkun onest fuq il-post tax-xogħol. Għaliex jekk tagħmilha ma' tsopp feluq it-sena sir tsopp ħawli jgħid il-Malti. Għax issa sirt nagħmel bħal kulħadd fuq l-uffiċċju jiena. Tar doppji sens, nitkellem ħażin, il-ħintijiet għax-xogħol ma tieħx tajjeb, fejn nista' nisraq xi waħda u skappatura nagħmilha, fejn uħu materjal minn fuq ix-xogħol u ma jidher imkien nagħmilha, bil-barka tal-boss saħansitra nagħmilha ta' kulħadd qed il-ġulġin imbagħad. Issa drajnihom ċerti affarijiet, mhux hekk. Li nerġa'
Għax forsi korrobtejt ruħek. L-onestà fuq il-post tax-xogħol spiċċat forsi. Għax spiċċajt waħdek. Allura nimxi ma' kulħadd issa, ħalli ma jaqbdux miegħi. Meta tagħmel bħalhom, issir bħalhom. Li nerġa' ma kunu onesti. Ngħid għalija ta' qatt ma tħares lura l-ħajja tgħid din jien possibbli għamilta li kont nitkellem jien stess kontrija. Jien li kelli valur daqshekk differenti, jien spiċċajt nagħmel dawn l-affarijiet. Kunu fil-verità eżis tiegħi, bħal ta' Bartilmew li nerġa' nara. Li nerġa' niskopri anke fid-dinja tax-xogħol illi mhix dwar flus biss. Imma dwar li niżviluppa potenzjal, talent li Alla tani. Kemm għandna bżonn inħallu l-mulej fejjaq din l-erja tax-xogħol. Kemm nies eżistej daħlu għax-xogħol biex jiżviluppaw potenzjal. Tista' tkun tabib, nurse, professjoni ta' caring, teknoloġija, bidwi, bennej biex tiżviluppa talent li Alla tak. Dak hu s-sabiħ tax-xogħol qabel kollox. Però minn hemmhekk spiċċajna kollox dwar il-flus. Mhux dwar li niżviluppa talent, potenzjal lil mulej tani u allura sabiħ, imma sar dwar il-flus u xejn aktar. Kemm għandna bżonn iduru mulej li nerġu niskopru x-xogħol tagħna. X'inhu jista' jkun xogħol talit, tista' tkun tbajjat, tisboħ mekkanik, enġinier tad-dawl, professjonista, u ma jagħmilx differenza quddiem Alla x-xogħol tiegħek. Imma meta x-xogħol jikul flus u xejn aktar, u mhux żvilupp tal-persuna u żbuħija tagħna. Tgħid fiex waqajna. Mula jgħaddi minn Ġeriko tiegħi li hu x-xogħol tiegħi u rrid nerġa'. Jista' jkun illi fuq ix-xogħol tlift kull sens ta' inizjattiva. Nagħmel li jgħiduli u daqshekk. Jiġri jsir ħin ħanitlaq lem. Ix-xogħol sal-qerda, monotonija. Looking forward għal xejn. Meta fil-bidu kont entużjast fuq ix-xogħol tiegħek ukoll. Eżistijie, kemm għandna bżonn, ix-xogħol huwa parti mill-ħajja tagħna, parti mill-dossija tagħna. Li konna inizjattiva fuq u eżistijie, kun fil-verità. Xi titolbu l-mulej din il-ġimgħa li nerġa' fuq il-post tax-xogħol? Xi tlift mill-ħajja tax-xogħol tiegħek? Xi tlift mid-dinjità tax-xogħol tiegħek? U jekk xi ħadd minnkom ħaddem, ma nafhomx jiena, għandu mqar f'ħanut jew ma nafx fejn. Forsi fil-bidu kont ħares lej il-ħaddiem b'dinjità, llum il-ħaddiem ħadmu ħafna u ħallsu l-inqas. Ara kif ħadħu l-aktar minnu. Ħu kemm tista' minnu tiħmil l-inqas. U forsi fil-bidu ma kontx tirraġuna hekk. Li terġa' tiskopri li tirrispetta d-dinjità tal-ħaddiem. Tiskopri d-dinjità ta' min ħaqqu l-promotion joħodha u mhux bil-ġakbiniżmu. Li nerġu niskopru l-onestà kif inħadmu x-xogħol. Staqsih il-mulej, xi trid titolbu dil-ġimgħa li nerġa'? X'eżerċizzji ħajġu eżisti jew Ġesu ħajmiss il-ħajja tagħna konkreta, jew nkella ħi mmorru d-dar and have a good time. Biex nitalmu ħabdu ktibu waqraw x'ux tisimgħu lili. Imma Ġesu jrid jgħaddi biex jmiss il-ħajja konkreta tagħna għax jinteressah minna. Għax l-imħabba hekk Alla sar laħam biex jmiss il-laħam tiegħek. Konkret. Ġara għallu dan Bartilmew għaliex tilef id-dawl. Aħna qed naraw nista' nkun nitlef id-dawl tal-fidi, nista' nkun nitlef id-dawl ta' żwieġ, nista' nkun nitlef id-dawl tax-xogħol. X'kienet il-konsegwenza ta' Bartilmew għaliex tilef dan kollu? Isimgħu ftit. L-ewwel ħaġa jgħidilna l-Vanġelu kien tallab. Tallab. Għaliex tilef id-dawl ma setax jara ġi jiddependi minn fuq l-oħrajn, dak li tfisser tkun tallab. Tiġi tiddependi mill-oħrajn. Fil-każ tiegħu qedtilkom li din it-triq ta' Ġeriko kienet tagħti għal Ġerusalemm u kienu jgħaddu ħafna pellegrini. Allura t-tallaba kienu joqogħdu hemmhekk biex il-pellegrini huma għaddejjin jagħtuhom xi ħaġa tal-flus. Aħna jista' jkun fil-ħajja tagħna sirna tallaba, mhux għax noħorġu nittalbu barra triq. Eżistijej. Imma li sirna dipendenti. Għax tlift l-entużjażmu u d-dawl ta' żwieġ tiegħi, sirt tallab fuq mar oħra, fuq raġel ieħor. Li forsi nintaqgħu bil-moħħbi, forsi inna snin nagħmluha u għadna ma qbadniex.
x'ċerti affarijiet meta tinqabad biss donnok taqaf tagħmilhom fil-ħajja. Forsi ġejt dipendenti issa fuq il-pornografija fuq l-internet. Jew ġejt dipendenti fuq chatting ma' xi ħadd. Jew ġejt dipendenti fuq sempliċement messaġġi. Ġejt dipendenti fuq sitwazzjoni barra miż-żwieġ tiegħek. Mhux qed niġġudikak qalbi. Qed ngħidlek għax tlift id-dawl. Sir tal-lab, realizza x'inhi s-sitwazzjoni. Issa kun li ġejt dipendenti għax tlift id-dawl il-mira tax-xogħol, ġejt dipendenti fit-taħwit tax-xogħol issa drajt nagħmel hekk. Drajt. Jista' jkun ġejt dipendenti fuq rikatt. Minħabba t-taħwit li dħalt fih u ħadd ma jaf. Jiena tqajt ma' nies li ma temminx fiex daħlu f'ħajjithom eżis tiegħi u fiex waslu. Jista' jkun għax anke l-fidi naqset, titlift id-daw tal-fidi, ġejt dipendenti mis-superstizzjoni, mill-qari tax-xorti, minn ċerti programmi, mill-istilel, mill-zodiac signs, minn temmen ċerti affarijiet u saħtiet u mamuli u ma nafxiex, għax lift il-fidi sir temmen hekk, ġejt dipendenti fuq hekk. Ġejt tal-lab. Mhux biss tal-lab Bartilmew isir, imma Bartilmew isir tal-lab bla dawl. Ma jarax. Tal-lab mal-ġemp ta' triq. Bil-qiegħda. Xi tfisser bil-qiegħda? Ifisser issa huwa mwaħħal. Jista' jkun li inti tħoss li dan il-mument li qed nagħmlu eżerċizzi fil-ħajja tiegħek int b'xi mod waħilt. Ilek tipprova tinqala minn xi ċirkustanza u ma tistax. Ili nipprova noħroġ minn dan id-dnub u ma nistax. Ili nipprova nerġa' nersaq lejk u ma nistax. Ili nipprova nerġa' nkun intimu miegħek u ma nistax. Ili nipprova ngħidlek xi ħaġa u forsi ili snin nipprova ngħidilek minn kien nixraq wieħed u ma nistax. Ili nipprova nressaq il-uliedi lejn Alla u ma nistax. Imweħħel. Jista' jkun bil-qiegħda tfisser mhux weħilt imma m'iniex kapaċi niddeċiedi. Naf x'għandi nagħmel u ma nagħmlux. Darba qatt ma ninsa tfajla għarusa waslet biex tiżżewweġ. Every now and then kellha ġuvni li kien taqbiżlu kien iħassarha bis-swat li għatiha. U tiġi tibki għax inħobbu fader kelli ftit inkaħħalha mal-ħajt. Mela x'tħobbu qalbi hekk. Toqgħod miegħu hekk għax tħobbu jesawtek da. Taf x'għandek tagħmel u qatt ma tieħu deċiżjoni? Xi drabi nafu x'inhi d-deċiżjoni f'ħajjitna tajba, imma donna maħniex kapaċi noħduha. Sirna tal-laba niddependu omja u ibqa' hekk mela. Taf x'għandek tagħmel ma tagħmilx. Tara nirrabja l-nisek eżistijaj. Għax nara ħafna tbatija għal xejn. Iddeċidi dak li għandek tiddeċidi fil-ħajja. Din il-ġimgħa ħad tiġi biex inħallu l-Ġesu ittina l-qawwa nieħdu d-deċiżjonijiet li għandna nieħdu. Jekk għandi bżonn naqta minn din naqta, imbagħad ftit imbagħti, imma nsalva żwieġ il-familja tiegħi. Jekk għandi bżonn naqta qed irid naqtaw. Iż-żiżi ma jkabbar il-ħadd ħbib tiegħi. Alla jħobbna kif aħna biex ma nibqgħux kif aħna. Din il-ġimgħa nagħmlu esperjenza tal-imħabba tiegħu, però mhux biex nibqgħu kif aħna. Bartilmew mhux se jibqa' bil-qiegħda, għama mal-ġemp tat-triq. Il-Vanġelu se jara li dan ir-raġel se jagħmel bidla. Forsi mhux ħasseħħ illum, forsi mhux ħasseħħ il-ġimgħa, imma naqas naf jirrid x'irid nasal, naf li l-mulej xi kapaċi jagħmel fil-ħajja tiegħi. Hemm realtà isbaħ li jien jista' jkun qed ngħix. Jekk għandna bżonn noqogħdu bil-qiegħda nitkellmu ċerti affarijiet bejnietna, kemm ħandumu? Nibbutjaw il-xurxin, niqtlu f'silenzju li jkisser, nagħtu l-xurxin x'nifhmu qatt ma ngħidu ċaru tont u ngħixu flimkien għal ġieħna. Mhux kapaċi niddeċiedu. Bil-qiegħda tfisser skont x'jagħmel ħadd ieħor. Jekk ir-raġel hu mburdata tajba, mela llum ġejja tajba. Jekk hu mburdata ħażina, mela jiena qasni hekk in-naġa nagħla ħalqi għax ġejja ġurnata ħażina lija. Ħajti saret hekk, tiddependi minn ħadd ieħor. Donna f'karozza qatt m'intix xufier, tmur fejn joħduk. U nibża nitkellem. Flimkien u ngħixu fil-biża, imwerwin għax taqbiżlu, milli x'inhu da mostrew. Kaħħallu ras mal-ħajt fil-każ jiftaħ moħħu. X'jaħseb li hu, xi ħadd tallaw ġew jew. Ma hekk. Weħilt. Għax jgħid jisabbat nejna laħal, jinsaffar, ma laħal
Ġan bedi jgħajjad kif ħanaraw. Jista' jkun bil-qiegħda għaliex hemm mistoqsijiet bla tweġibiet f'ħajti. Għandi mistoqsija fuq Alla, fuq il-fidi, fuq ix-xogħol, fuq relazzjoni tagħna, wada hemm ma nistax nesprimija. Bil-qiegħda mwaħħal, waħalt magħha, din mistoqsija dejjem tberrem, dal-ħsieb dejjem iberrem. Xi drabi meta nikbru fl-età jerġa' jiġi l-passat kollu. Errejt sew, errejt kollox, u dik is-seffuta errejta, u dik ma nafxiex errejta, u dik il-ħarsa errejta, kemm kellek żmien qalbi 13-il sena, kemm għandek 70 sena, kun imbierek. Imma neħel, bħedni bil-qed hemmhekk. Dana għama, telef id-dawl, telef li kellu, spiċċa tal-lab, bil-qiegħda, mal-ġemb ta' triq. Mal-ġemb ta' triq x'kienet tfisser għal dak iż-żmien, fi żmien Ġesu? Mal-ġemb ta' żbieq kienet tfisser illi wieħed mill-ħafna, dan kien kemm ħafna tal-laba. Xejn issa sari ħajti sari wieħed mill-ħafna. Isma' aħna mhux l-unika koppja ta' illi ngħixu flimkien u bil-kemm nitkellmu. Aħna mhux l-unika koppja li issa snin ma jkunnax naqsu bejnietna. Aħna mhux l-unika koppja li ma nitolbux bejnietna ta'. Aħna mhux l-unika koppja li għandna daw il-problemi. Aħna mhux l-unika koppja li għandna ħafna mistoqsijiet. Trajna sew għandna bħal ħafna oħrajn. Eżiv, int għandek tkun bħal kulħadd. Ma tafx li Alla ħalqek uniku int lilek. Jekk tmorru fl-uffiċċju ta' Ġesu, photocopiers ma ssibux, ma jeżistux. Oriġinali biss għandu. Alla ma jagħmilx kopji. Originals biss. Intom eżisti bħalkom ma' ħadd. Għaliex għandi ngħid għax kulħadd hekk x'interessani l-oħrajn x'inhuma. Int tkun dak li Alla jridek tkun qalbi. U dil-ġimgħa ħatgħaddi biex Ġesu lilek jaqilek. U ma tibqax tgħid għax ħafna mill-koppji jużaw daw l-affarijiet, għax ħafna koppji jaraw il-porn waqt li jkollhom x'jaqsmu bejniethom, għax ħafna koppji jagħmlu ma nafx jagħmlu, u x'interessani x'jagħmlu ħafna. Int quddiem Alla ħatkun oriġinali, ħatkun int. Jew wieħed mill-ħafna, jew nkella bil-qiegħda mal-ġemb issa tfisser drajt. Din kienet ħajta kuljum ta' għal daw it-tallaba, kuljum kienu joqogħdu hemmhekk. Huma draw hekk u ħadd ieħor drom hekk. Jista' jkun li issa darrejna xulxin kif aħna. Issa l-aħħar xi ħadd iċaqlaq xi ħaġa u xi tittejt issa ħlom tbija di wara da snin kollha. Issa ma meta jidħol Ġesu ma jirraġunax hekk eżisti. Araw kemm hu sabiħ dan Bartilmew għall-ewwel ġurnata tagħna, għax Ġesu se jidħol u dan kollu li qed ngħidu kollu se jħottu. Jekk inħallu l-Ġesu jidħol ta' vera. Matul din il-ġimgħa l-mulej jista' jagħmel mirakli. U jiena nemmen fil-mirakli, nemmen f'Ġesu. Nemmen li jista' jagħmilhom. U l-aħħar ħaġa li dan Bartilmew naraw dwaru. Dan Bartilmew il-Vanġelu jgħid kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot. Bartilmew kellu karba li rid joħroġha mill-qiegħnet ta' qalbu. U matul din il-ġimgħa kif Ġesu se jgħaddi, il-karba profonda ta' qalbek tittoħroġ hija oħti. Ma tistax tibqa' sikta. Għal uħud il-karba tista' tkun ħobni. Għal oħrajn tista' tkun ħallini nħobbok. Ħallini inħobbok għax qed nipprova nħobbok qed titbiet minni. Għal oħrajn tista' tkun għati kasi. Hemm dil-karba, għati kasi x'qed nipprova ngħidlek. Għal oħrajn tista' tkun ismani qed nipprova nikkomunika xi ħaġa miegħek, immaljenat fuq il-mobile, il-PlayStation għax anke l-kbar jagħmlu hekk mhux iż-żgħażagħ biss. Moħħok fl-affarijiet tiegħek, ismani x'qed nipprova ngħid. Karboħra l-ħut minna tista' tkun ejja nerġu lura li konna.
Kemm ħandumu nippikaw bejnietna, hemm dil-karba li tixtaq toħroġ mill-ħnet ta' qalbek. Karba oħra li tista' tkun hija mulej fejn int. Mulej qiegħed tismani. Issa jkun dil-ġimgħa tissib dil-karba li hemm dum toħroġ mill-ħnet ta' qalbek. Fejn int mulej f'dis-sitwazzjoni tiegħi u l-familja tiegħi. Jew karba oħra tista' tkun xi trid minni. Għaliex qed nitlob u mniex naqla? Għaliex ippermejt is-sitwazzjoni fil-ħajja tiegħi? Xi trid minni mulej f'dik ċirkustanza? Bartilmew ma beżax dil-karba tiegħu joħroġha. Din il-ġimgħa rridu noħorġuha l-karba tagħna eżis tiegħi. Imma x'jiġrilu Bartilmew? Kif jibda joħroġ dil-karba tiegħu, isib il-folla li s-siktu. U x'tista' tkun dak li qed isikket il-karba tiegħek? Xi drabi l-istess uġigħ. Xi drabi tant tista' tkun muġugħ fil-ħajja illi laqqas tkun taf tesprimi l-weġa' tiegħek. Tibki waħdek dak li taf tagħmel. Ma tistax toħroġ il-weġa' profonda li għandek. Inti stess li ssikket lilek innifsek. Dak li jsiktek jista' jkun ta' madwarek stess. Xi drabi jista' jkun il-folla hija persuna waħda. Martek, żewġek. L-iktar persuna qarib tiegħek tista' tkun il-folla. Jisimgħuk barra miż-żwieġ u ma jisimgħukx f'darek. Ġewwa jsiktuk u barra jisimgħuk. Il-karba tiegħek joħonqu ilek fid-dar stess. Xi drabi. Xi drabi jeżisti dak li jsikket huwa x-xitan fit-tentazzjoni tagħna. Illi kif bil-ġimgħa tħoss il-grazza tal-Alla ċaqlaq jibda jiġi il-qalb u mhux għal xejn u mhux ġa pruvajt u di mhux l-ewwel darba u dan kemm ħandumu u di mhux għal ftit żmien u mbagħad wara ma nerġgħux naqgħu koppi ara l-folla kif tibda stiktek. U tibqa' kif int. U ġi fix-xejn dak li l-mulej jista' jagħmel matul din il-ġimgħa fil-ħajja tiegħek. Bartilmew quddiem dan kollu ma tax qalbu. Imma fetaħ ir-realtà tiegħu għal Ġesu. U għadan nixtieqkom nagħmlu matul din il-ġimgħa eżis tiegħi. Li ħanaraw biċċa biċċa kif nistgħu niftħu dir-realtà konkreta tal-ħajja tagħna għal dan Ġesu li sejjer jgħaddi. Ġesu li mhux tan-nerds. Ġesu li mhux tal-boloħ. Ġesu li jagħmel nies verament tal-blieħ, żbieħ. Min ma jħobbx il-Madri Teresa, il-Padre Pio, San Franġisk, il-Ġwani Pawlu T-tieni. Dawn huma nies li ħabbaw il-Kristu li fetħu qalbhom għal Ġesu u d-dinja ġriet warahom. Għax kif niftħu qalbna għal Ġesu jagħmel xi ħaġa fina f'ħajjitna sistijaj. Ġesu però li mhuwiex kunċett, mhux idea, mhux personaġġ tal-istorja. Dan Ġesu li ħajitkellem ma' Bartilmew ħajmissu, ħajidlu kelma, ħajfejqu. Dan Ġesu Bartilmew sema dwar Ġesu. Aħna Ġesu l-problema tagħna uħud minna huwa persuna tal-passat. Smajna dwaru minn qatt ma ltqajna miegħu. Jekk Ġesu għamel mewt, nistgħu niltaqgħu miegħu. Inkella ma għamel mewt xejn guides, immorru d-dar ma nġux knisja. X'qed niġu nagħmlu hawn? Qed nintaqgħu ma' Kristu ħaj irxuxtat, mhux speċjali fl-Ewkaristija u fil-kelma tiegħu. Li ntaqgħu ma' Ġesu eżistijej, ma nħallu xejn xi jżommna. Xi drabi jista' jkun li l-iskandli fil-Knisja iżommuna milli niftħu qalbna l Ġesu. Ġesu akbar mill-iskandli tal-Knisja eżistijej. Xi drabi forsi għax ma nifhmux it-tagħlim tal-Knisja kollu, inħossu li l-qalb tagħna tingħalaq għal Kristu f'dawn l-affarijiet. M'hemmx għalfejn tifhem kollox biex Ġesu jmiss qalbek u ħajtek, niggarantilek. Għax Alla jimxi magħna pass pass. Intom il-ġenituri tħobbu l-uliedkom għax jifhmukom? Mhux ovvja li le. Meta kienu żgħar x'kienu jifhmu jagħmlu u kont tagħtihom il-breastfeeding. Inti kont tifhemela huma jekku jafu biss. Ma kontx tistenna li jifhmuk biex tħobbhom. Alla kumana ma jistennix li nifhmuh biex iħobbna. Alla jħobbok għax iħobbok għax iħobbok għax iħobbok u full stop u m'hemmx raġuni għaliex. Jaqaf hemm. U allura anke tagħmilx int limitu lil mulej x'jista' jagħmel. Toqgħod xejn ta' x'in daqshekk ħażin ta' għaliex jiena u inti x'int int maħbub minn Alla dak li int. U dak li tittamel li tħallih jħobbok matul din il-ġimgħa u jmiss il-ħajja tiegħek u jagħtik il-fejqan kollu li għandek bżonn.
Tista' tgħid imma jindi mhux l-ewwel darba, għati ċans it-tieni darba u darba oħra. Bartilmew mhux darba jgħid baqa' jgħid. Anke meta Ġesu kien se jitlaq fl-aħħar mument. Aħtaf dan il-mument, aħtaf din il-ġimgħa, għidlu mulej tibqax għaddej mingħajr ma tmissni f'din ċerko ta' ħajti matul din il-ġimgħa f'daw l-eżerċizzi. Għalhekk nitlobkom biex il-lejla meta tinġabru ftit flimkien id-darmna u ftit ieħor, sibu ftit mument, aħsbu ftit, qasmu ftit bejnietkom. Però anke fil-qalb tagħkom kunu onesti, kunu fil-verità. Ejja nkunu bħal dan ir-raġel. X'inhi l-realtà, il-verità tal-ħajja tiegħi li qed ngħix? X'nixtieq il-Ġesu nerġa' nitolbu li nerġa' u kemm tkun isbaħ kieku din it-talba llejla taqblu fuqha tnejn li intom. Li tnejn li intom tgħidu ejja dil-ġimgħa il-mulej flimkien ħan nitolbu f'dar eżerċizzi li flimkien nerġu ... Lejla fill-in the blanks. Glorja għal-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Il-lejli tajjeb, paċi ma'kum kunu mberkin, jina nitlob għalikom u intom tolbu għalija, ok? Għada ġibu ma'kum it-talba l-Ispiritu Santu u nerġu nibdew biha. Good night.